Waqt li kienet qed tieħu sehem fi programm fuq ir-radju tal-Knisja f'intervista ma' Andrew Azzopardi, il-Ministru Mirjam Dalli għamlet numru ta' mistoqsijiet dwar saħħet-l-omm u l-mara. Ġifieri s-saħħa tiegħi jekk inkun f'sitwazzjoni ta' saħħa periklu gravi ma tiswa xejn. Int missier. Żgur li tiswa. Is-saħħa tat-tifla Żgur li tiegħek tiswa. jekk tkun saħħa f'periklu gravi ma tiswa xejn. Maħniex dak mhux qed qed naqblu tgħidu ta'. fuq dak. Dak qegħdin tgħidu għaliex l-emenda hija ċarissima li titkellem dwar żewġ każijiet ħajjita f'riskju jew saħħitha President, periklu anke gravi. Il-Ministru Dalli qalet ukoll li d-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg fil-Parlament kien wieħed li jmexxi narattiva li tagħmel ħsara lin-nisa. Soċjetà fejn sfortunatament ikollok nies li jkunu f'ċertu pożizzjonijiet fejn jifjuwiljaw ċertu narrattiva li tagħmel ħsara wkoll lin-nisa. Ġifieri noqogħdu attenti għax Tajta diskors ta' Dr. Bernard Iva, jiena onestament minn Bernard Gregg bħala kap tal-Oppożizzjoni ma stennejt diskorsi se jkun jgħat jirredikola in-nisa għaliex jiena ħassejt dak id-diskors bħala diskors li sfortunatament jifjuwilja ċertu narrattiva fil-konfront tan-nisa. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li f'dan id-dibattitu hemm min qed idawwar il-kliem u jawweġ il-fatti dwar din l-emenda li tipproteġi saħħet-l-omm u l-professjonisti mediċi. Hija saħqet li l-abbort f'pajjiżna kien għadu u se jibqa' illegali. L-emenda hija ċara l-ewwel nett proviżjonijiet tal-abort li huma kontra l-abort għadhom hemm, kienu hemm u ser jibqgħu hemmhekk. L-emenda titkellem dwar żewġ każijiet estremi. Meta jkollok mara ħajjita f'riskju qed nikkwota u saħħitha f'periklu gravi.